Aħna l-insara nemmnu fil-qawmien ta' Kristu minn bejn l-imwiet, wieħed mill-ewwel kredijiet tal-insara ngħidu li nemmnu li hu bata taħt Pontu Pilatu li salbuh, li miet, tifluh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet. Nemmnu fil-qawmien mill-mewt ta' Kristu, nemmnu fil-qawmien tal-bnedmin kollha, fl-istess kredu nibqgħu ngħidu li aħna nemmnu fil-qawmien minn bejn l-imwiet, kemm tal-tajbin kif ukoll tal-ħażin. Nemmnu li xi ħaġa sopranaturali li xi ħadd li huwa mejjed, Ġesu li jindifen, Ġesu ukoll qam mill-mewt. Nemmnu eżatt kif naqraw fil-Vanġelju fil-bqija tal-Iskrittura, nemmnu dik il-ġrajja li Ġesu kien tradut minn ħabib tiegħu stess, Ġuda, biesu biex jikxfu lill-adewwa tiegħu, qabduh, ħaduh, arrestawh, għaddewh minn ġuri fażul, sabuh ħati għax hu stqar li hu li bent Alla, għalihom dik kienet dgħawa, ħaduh għand Pilatu biex Pilatu bħala gvernatur Ruman jaqta' ħielu għall-mewt kif fil-fatt minħabba l-biża' tal-Lut għamel. Imbagħad taħt f'idejn is-soldati sawtuh, maltrattawh, qabbewlu salib, ħaduh fuq l-għolja tal-Golgoda u hemmhekk samruh ma' dak is-salib. U wara 6 sigħat imdendel ma' dik l-għowda fit-tlieta ta' wara l-ofsinhar bejn wieħed u ieħor, Ġesu għajjat lill-Missier, Missier f'idejk nerħi l-Ispirtu tiegħi. U Ġesu miet. Dak il-ħin is-soldat Ruman ftit ħin wara daħħal ukoll lanza ġo l-qafas ta' sidru bħalli kieku biex ma jkollna l-ebda dubju li Ġesu fil-fatt miet dak huwa ċ-ċertifikat tal-mewt mhux miktub pinna ma miktub lanza Rumana, Kristu miet. Mbagħad niżluh fuq salib, ħaduh f'qabar fil-qrib, qabar ġdid, qabar li wara kollox Ġesu kien ħajisselfu għal 3 ijiem, difnu hemmhekk. U fit-tielet jum, meta l-istess nisa li raw fejn qiegħed Ġesu marru biex ikomplu r-ritwal li kienu qegħdin ma setgħux jilaħquh nhar ta' ġimgħa għax kien kważi sar is-sibt. Marru hemmhekk biex ikomplu jagħtu r-rispett tagħhom lil Ġesu, isibu li l-blata li kien hemm quddiem il-qabar kienet imgerba daħlu ġew ma sabuhx. Mbagħad iltaqgħu mal-anġli, mbagħad iltaqgħu wkoll ma' Ġesu, mbagħad ġie Pietru u Ġwanni ġew daħlu. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar Ġesu wkoll der lill-apostli u wera lilu nnifsu ħaj. L-apostli fil-bidu ma ridux jemmnu, ma ttihomx tort, in-nies ma jqumux mill-mewt is-soltu, beżaw, ferħu, twerħru, ħasbu li hu fantasma u Ġesu għalilhom ejjew nistuni, tuni xi ħaġa x'nieħor ġabulu ħuta u ġabulu ftit għasel. Wieħed minnhom Tumas ma kienx hemm u meta qalulu wkoll ma rridx jemmen, imma mbagħad il-ħadd wara meta reġa' der Ġesu hemmhekk. U provi infallibbli waħda wara l-oħra l-40 jum Ġesu wera lilu nnifsu ħaj lill-apostli u ħafna dixxiepli oħra tiegħu darba minnhom 500 dixxieplu f'daqqa Ġesu iltaqa' magħhom u kellimhom. Din hija verità li intom bħala nsara u jien magħkom nemmnu. U min se nipprova nagħtikom prova ta' dak li intom diġà konvinti minnu. Imma li rrid insaqsi dalgħodu din il-verità li Ġesu qam minn bejn l-imwiet qiegħda teċitana, qiegħda timliena bil-ferħ, qiegħda tiddetermina l-korsa ta' ħajjitna. Qiegħda wkoll timliena bit-tama għall-futur. Dan huwa l-ħsieb li nixtieq naqsam magħkom illum. Kif qiegħda taffettwa din il-verità tal-qawmien ta' Ġesu mill-mewt? Kif qiegħda taffettwana fil-ħarsa tagħna lejn Ġesu innifsu, lejn ħajjitna u lejn dawk li għadhom barra? Inħarsu lejn Kristu l-ewwel. X'għandha x'taqsam il-verità tal-qawmien minn bejn l-imwiet mal-persuna ta' Kristu? Ftakru li l-akkuża ewlenija illi ġabulu meta kien quddiem il-Lut kienet jekk intix il-Kristu bin Alla. U Ġesu ma ċaħadx u stqar illi hu tassew li ben Alla. U hemmhekk il-qassis il-kbir ċarrat ħwejġu u qal din hija dgħawa u smajtu għad-dgħawa u li ħaqqu l-mewt. Kienet l-akkuża illi fuqha minħabba fiha Kristu spiċċa imdendel mal-għowda.
U waqt li kien imsallab mas-salib, tiftakru kif l-istess assissin il-kbar u l-lut li kienu hemmhekk kienu qegħdin jitħu bih u jizzikawh. Fl-iskrittura naqraw salva lill-oħrajn, lilu nnifsu ma jistax jisalva. Jekk is-sultan ta' Iżrael ħajinżel issa mis-salib u nemnuh, fada falla, ħajjeħilsu issa jekk iridu, għax hu qal jien liben Alla. Qegħdin taraw? Jizzikawh. Jekk inti verament liben Alla, inżel mis-salib u nemnuk. Jekk verament tafda f'Alla, kif Alla l-Missier mhux qiegħed jiġi u jeħilsek minn taħt idejna. U Alla l-Missier dakinhar baqa' sieket. Alla l-Missier dakinhar ma tkellimx. U bħalli kieku il-lut kellhom raġun. Li dak li Ġesu ta' Nazaret li qal li hu liben Alla kien impostur, kien giddib, kien qarrieqi, kien midar. Dakinhar ma tkellimx. Għax kien hemm bżonn li liben Alla ibati u jmut biex jikseb il-fidwa tal-poplu tiegħu. Tkellem il-Missier fit-tielet jum meta qajmu mbelli mwiet. Kif naqraw fl-Iskrittura dwar ibnu Ġesu Kristu li ġej minn nisel ta' David skont il-ġisem. U li skont l-Ispirtu tal-Qdusija kien iddikjarat bin Alla bis-seta bil-qawmien mill-imwiet. Dik kienet id-dikjarazzjoni ta' Alla l-Missier fuq Ġesu ta' Nazaret. Dan hu ibni tas-sew għaliex jien qajjimtu minn bejn l-imwiet. Intom ċħadtuh imma Alla l-Missier qajmu mill-mewt. Intom għattulu le, Alla l-Missier għallu iva. Intom ridtuh maqtul, Alla l-Missier qajmu mill-mewt. Rebbieħ. U d-disċipli tiegħu għarfuh lil Ġesu. Naqraw fil-Vangelu ta' San Mattew kif meta n-nisa resqu lejh qabdulu riġlejh u imuh u taħu qiegħu. U l-istess imbagħad il-11 id-disċipli marru fil-Galilea fuq muntanja fejn Ġesu kien qalilhom u malli rawh imuh. Din hija l-attitudni tad-disċipli lejn il-mulej tagħhom. Kollox aħna wkoll inkantaw u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu il-mulej. U aħna mad-disċipli, man-nisa mad-disċipli l-oħra, dak iż-żmien matul l-istorja tal-Knisja kollha u llum mad-dinja kollha aħna ninżlu għall-kubtejna u nagħtu qima li Ġesu rixxoxt għax fih nirrikonoxxu bħalma għamel Tumas meta rah u emmen mulej tiegħi Alla tiegħi. L-irxoxt huwa s-siġil u għal-garanzija hija d-dikjarazzjoni tal-Missier li s-Salvatur tagħna li aħna nemmnu fih huwa liben divin tiegħu li ħaqqu kull qima, kull ġie, kull rispett tan-nies tiegħu. Il-qawmien mill-mewt ta' Kristu taffettwana lilna. Għaliex bil-tiegħi aħna maħniex qegħdin insegwu xi fundatur ta' xi reliġjon li llum huwa mitfun x'imkien u mmermer. Aħna qegħdin inqimu u qegħdin nafdaw u qegħdin nimxu wara Salvatur li hu ħaj. Kristu hu ħaj, Kristu hu ħaj illum. Kristu qiegħed jismana, Kristu qiegħed f'qalbna u jaf kull ħsieb li hemm ġo qalbna. Is-Salvatur tagħna huwa Salvatur ħaj. U b'dak li jagħmel fuq is-salib bil-mewt tiegħu u bil-qawmien tiegħu Kristu kiseb il-fidwa tal-poplu u aħna qegħdin ingawdu il-frott tal-ħidma tiegħu. Nsemmi 4 biss dal-għodu, nsemmihom malajr biex speċi nieħdu mqar ftit toma ta' dak li qegħdin ingawdu mill-qawmien ta' Ġesu Kristu. L-ewwel nett il-ġustifikazzjoni tagħna jew il-maħfra ta' dnubietna. Naqraw fil-litra lill-Rumani u jagħmel paragum ma' Abram kif Abram kellu qalbu qawwija li dak li wija Alla kien jista' wkoll jagħmlu. Alla kien wieħed il-Abram li ħajjed iħibel. U għalhekk dan kien magħdud lilu bħala ġustizzja. Alla iġġustifika lill-Abram li emmen il-weda li kien għamillu.
Issa mhux għalih waħdu nkiteb li kien magħdud lilu bħala ħaq. Iżda għalina wkoll li jkun magħdud lilna bħala ħaq jekk nemmnu f'dak li qajjem lil Mulej Ġesu tagħna mill-mewt. Li jingħata għal nubietna u li kien imqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. X'inhi l-weda tal-Alla? Il-weda tal-Alla hi li jaħfrilna d-nubietna jekk nemmnu li wara li Ġesu miet għalina għal nubietna Alla qajmu minn bejn l-imwiet. U dan aħna nemmnu li Alla qajmu minn bejn l-imwiet u skont l-Iskrittura allura aħna illum ġustifikati. Alla jħares lejna u jgħidilna intom li intom midinbin, li intom ksirtu l-liġi tal-Alla, jien issa niddikjarakom ġusti, jien issa naħfrilkom nubietkom, jien issa natikom il-libertà għaliex permezz ta' dak li għamel Ġesu jiena nista' illum naħfrilkom. Din huwa l-ewwel frott illi ġabet magħha il-qawmien ta' Kristu, il-ġustifikazzjoni tagħna. It-tieni ħaġa li ġabilna Kristu bil-qawmien tiegħu kienet il-ħajja eterna. Id-dnub fl-Iskrittura huwa dejjem marbut mal-mewt, vera? Id-dnub u l-mewt huma ħaġa waħda. Id-dnub iwassal għall-mewt. Imma il-ġustizzja ta' Kristu, tjieba ta' Kristu twassal għal ħajja. L-oppost, Kristu warrab minn nofs id-dnub biex issa jagħtina l-ħajja. Aħna jgħidilna konna midfunin miegħu fil-magħmudija li fiha intom ukoll qomtu miegħu permezz tal-fidi fil-qawwa tal-Alla li qajmu minn bejn l-imwiet. U lilkom billi kontu mejtin fil-nubietkom ta'kom il-ħajja fl-imkien miegħu u ħafrilkom id-nubiet kollha. Il-qawmien ta' Kristu hija wkoll il-qawmien tagħna. Qegħdin taraw. Meta miet Kristu fuq is-salib, fajrejna Alla aħna konna qegħdin immutu wkoll bitpatti għal nubietna. Ma daqshekk ieħor. 3 ijiem wara meta Kristu qam mill-mewt rebbieħ vittorjuż b'ħajja ġdida, ħajja immortali. Kristu isseħibna miegħu f'dik il-ħajja. Il-ħajja ta' Kristu l-xorx hija wkoll il-ħajja tagħna. Is-sallab ma' Kristu, ma' da kollu jien ngħix, ma mhux jien, imma Kristu jgħix fija. Aħna qegħdin ingawdu ħajja eterna, il-ħajja spiritwali, il-ħajja tal-qawmien ta' Kristu hija il-ħajja tagħna. Għalhekk jgħidilna dan huwa l-vers li qegħdin nitalmu bħalissa. Jekk mela qomtu ma' Kristu, fittxu dawk il-ħwejjeġ ta' fuq fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin tal-Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ ta' fuq, mhux fil-ħwejjeġ tal-art. Għax intom mittu u ħajjitkom moħbija ma' Kristu f'Alla. Qabel konna mejtin fid-nubietna, il-bot minn Alla. Imissa ma' Kristu aħna ħajjin. Il-ħajja tiegħu saret il-ħajja tagħna. Kristu bil-qawmien tiegħu kisbilna il-maħfra, kisbilna l-ħajja. Ħaġa oħra. U dan huwa vers li lili jeċitani. Il-qawwa li wera Alla l-Missier biex qajjem il-Kristu minn bejn l-imwiet. Tistgħu timmaġinaw li bniedem li huwa mejjed Alla jagħtih il-ħajja. Dik il-qawwa hija wkoll il-qawwa tagħna ta' Alla fina. Isimgħu il-vers. Pawlu qed jgħid lill-Efesijin jiena nitlob għalikom biex Alla jiftilkom l-għajnejn ta' moħħkom u taraw u tarfu kemm hu tal-għaġeb il-kobor tas-seta tiegħu għalina li nemmnu. Kemm hu kbir dan il-kobor tas-seta ta' Alla għalina li nemmnu? Kemm hu? Skont il-ħidma tas-seta qawwija tiegħu li jagħmel fi Kristu meta qajmu minn bejn l-imwiet u qiegħdu n-naħa tal-lemin tiegħu stess fis-smewit. Il-qawwa ta' Alla fir-resurrezzjoni ta' Kristu hija il-qawwa ta' Alla fina llum. U jekk aħna ngħixu bħala nsara, bħalli kieku telliefa, bħalli kieku bla saħħa, bħalli kieku ma niflaħx, bħalli kieku ma nistax inġarrab it-tiġrib, bħalli kieku jindajjef wis biex niġġieled it-tentazzjoni, bħalli kieku jiena tellief u minn hemm il-qawwa ta' Alla tar-reżurruzzjoni ta' Kristu qiegħda fik. Tgħidli ma jiena qatt ma doqta.
Kemm hemm bżonn nitolbu lil Alla li din il-verità ma tkunx biss verità intellettwali li smajna biha, imma verità li esperjenzajnija. Huwa mod aħna lkoll nafu li s-silġ huwa kiesaħ. Imma kemm huwa differenti li tinżel fis-silġ u tħossu miegħek. Jew li jikla hija tajba. Kulħadd jaf li hija tajba, anke tħares lejja, ma kemm huwa aħjar taqbad dak li kell u tieklu tagħmlu tiegħek. Il-qawwa ta' Alla fir-reżoluzzjoni ta' Kristu hija għandna, hija tagħna. Jonqos minna illi nużawha biex nirbħu fid-dnub, biex ngħixu dik il-ħajja qaddisa, dik il-ħajja spiritwali, dik il-komunjoni mal-Alla, hi tagħna permezz tal-qawmien ta' Ġesu Kristu. Jalla din il-verità nesperjenzaw mhux biss inkunu nafuha b'moħħna. U l-aħħar ħaġa li tagħtina il-qawmien ta' Kristu mill-mewt hija tama ħajja, tama ta' veru, tama li mhux bħat-tamiet ta' dinja li tajt nixtieq kieku jew nittama imma taf li dak li qed tittama fih il-probabilità li mhux se jiġri. Il-kelma ta' Alla tagħtina tama ċerta illi bħalma Kristu qam mill-mewt bħala l-ewwel frott, aħna wkoll għad inqumu ma' Kristu fl-aħħar jum. Għalhekk ukoll fil-vers li qegħdin nistudjaw bħalissa jgħidilna li meta Kristu li hu ħajjitna jidher, imbagħad intom ukoll tidhru miegħu fil-glorja. Meta Kristu ħajjiġi fil-glorja tiegħu aħna se nkunu miegħu. U dal-ġisem li bħalissa qiegħed jitħassar għad jinbidel u jkun ġisem glorifikat bħal huwa ġisem glorifikat ta' Kristu u immortali. U aħna ħnieħdu sem mill-glorja ta' Kristu fit-tieni miġja tiegħu. L-Apostlu Pawlu wara li tkellem kapitlu 15 tal-Korintin, tal-ewwel Korintin dwar il-qawmien mill-mewt ta' Kristu, jikkonkludi l-ħsieb tiegħu b'dan il-kliem. Ma nizzuħaj l-Alla li tagħna r-rebħa permezz ta' Ġesu Kristu. Ir-rebħa fuq l-ara għadu tagħna, l-aħħar għadu tagħna li hija il-mewt. Aħna għandna r-rebħa fuq, permezz ta' Ġesu Kristu aħna se nelbu il-qabar. Iċ-ċimiterju mhux l-aħħar post li ħankunu fih aħna. Bil-qawwa ta' Kristu aħna se nqumu għal ħajja ġdida. Għalhekk, ħuti maħbubin, żommu sħiħ la titħarkux, għaddu dejjem il-qoddim fix-xogħol tal-mulej billi tafu li t-taħbit tagħkom ma jkunx ta' xejn fil-mulej. Kultant aħna naqtaw qalbna vera u naħslu inċedu u naħslu naraw id-dinja madwarna u l-ħażen madwarna u li aħna stess nikkontaminaw ruħna u nsiru kważi parti minnhom. Bibja tgħidilna le qumu minn hemm, żommu sħiħ. Żommu sħiħ. U dak li qegħdin tagħmlu għall-mulej mhux għal xejn. Mhux ħela ta' ħin. Mhux ħela ta' żmien. Għaliex ħadd jiġi jum fil-qawmien mill-mewt meta inti wkoll Ġesu Kristu ħajjgħidlek offi għalik jaqgħad dej fidin ġust, idħol fis-salma imħejja. Dak li qegħdin nagħmlu għall-mulejbib tiegħi nagħmluh b'kuraġġ u b'ċertezza li l-mulej jaf x'aħna nagħmlu u li l-mulej nnifsu għad jonorana għax-xogħol li qegħdin nagħmlu għal-ismu. Ma wkoll dawn il-ħwejjeġ tajba li semmejna il-maħfra tad-nubiet, il-ħajja li tagħna, il-qawwa li għandna available għalina. U it-tama li għandna, tama ħajja tama ta' veru. Dawn il-ħwejjeġ tajba ma nistgħux inżommuhom għalina biss. Mhux meta nħarsu madwarna u naraw l-istat tan-nies li qegħdin jgħixu fih illum. Għal ħafna lejt mhuwa xejn li festa li tiġi darba fis-sena li għandha x'taqsam b'xi mod jew ieħor mal-fniek u mal-bajt u mal-figolli u maċ-ċikkulata u mal-ikli tajbin. U għalihom lejt huwa dak u xejn iktar. Okej, jafu li lejt għandha x'taqsam mal-qawmien mill-mewt ta' Ġesu, jekk jemmluha jew ma jemmluhiex ħaġa oħra, imma għalihom lejt hija xi ħaġa ta' darba festa bħal ma jiġi l-karnival u bħal ma jiġi xi festa oħra. Ma jekk inkunu niftħu għajnejna lejn ir-realtà tal-ħajja ta' dawn l-istess nies, ma nistgħux nibqgħu passivi. Ma nistgħux nibqgħu ngħidu isma' jiena
Kristjan, jiena nemmen fil-mewt il-qamien ta' Kristu, jien maħfur, jien għandi l-ħajja, jien għandi tama. U nibqa' hekk. Għalli kieku jiena issa kilt u qed nara xi ħadd bil-ġuħ u ma nofrilux biċċa ħobs milli għandi. Jew jiena xrobt u jiena sodisfatt u hemm xi ħadd bil-għax u nibqa' dej. Kif nistgħu? Kif nistgħu? Iġimgħa kont qed nisma' song tal-R.E.M. li jgħid Everybody cries. Everybody hurts sometimes. Xut għandhom sem ikbar mill-luġijat u mitbatija fil-ħajja. Matul ħajti l-tqajt ma tant nies u rajthom ibatu. Diklom li tilfet it-tarbija ta' 22 ġimgħa, niftakar meta tifel tiegħi stess John, mara tiegħi kienet ila bih ta' 22 ġimgħa u qed nara din it-tarbija titwieled taqbada fit waħda. U baby għamel ftit nifsijiet u ftit wara miet. U ħassejt il-weġġa li kienet qed tħoss hi. U dik il-mara li wara li stenniet 9 xhur jitwieled it-tarbija tagħha u t-tarbija tagħha twildet mejta. Jew l-oħra li kellha t-tagħmiet kollha li fit-tarbija tagħha u twildet u wara ftit mietet, jew oħrajn li issa kien bida jikber it-tifel u għandu 4-6 snin, 10 snin u ġitu marda li sfortunatament ħadutu mid-dinja u tħoss l-ġieħ ta' dawn in-nies. L-ġieħ ukoll ta' tfal li jħossu meta jaraw li l-ġenituri tagħhom qegħdin jikbru, qegħdin jixjieħu u fl-aħħar mill-aħħar ukoll jitilqu minn din id-dinja, dawk ukoll ibatu jweġġaw. Jew dik il-koppja li xtaqu tul ħajjithom kollha li jkollhom tarbija qatt ma ġiet, jew dak il-missier u l-om li t-tifel, it-tifla tiegħu telqet u qabdet ħajja ħażina. Dak ukoll li batu, jew dak il-ġuvni li ħabb tfajla u għal xi żmien kienu fil-ġenna tal-art imma mbagħad ġara xi ħaġa u nfirdu, jew dak ir-raġel dik il-mara li żewġet u ħasbet il-ħassib lena u żwieġ tagħhom tħassar. Ħawt batija fid-dinja u titqarqux mill-fatt li kultant kun hemm oxra fuq barra oxra ta' bniedem li huwa sinjur u għandu l-karozza u għandu d-dar u għandu l-villa, dak ukoll. Everybody hurts. Everybody cries sometimes. Anke dak għandu l-weġġat u d-batijiet tiegħu. Anke dak li jidher fuq barra dejjem ferħan. Niftakar intervista ma' wieħed mill-ikbar kummedjanti li kellna Malta u qed jgħid li darba minnhom kien ħajmur jagħti show biex idaħħaq in-nies u dakinhar irċievi l-aħbar li missieru miet. U bkejt imma ħriġt fuq il-palk nitħaq u niċċaċċra u ndaħħaq lil ħadd ieħor meta qalbi kienet maqsuma. U dik hija l-ħajja ta' ħafna nies li fuq barra għaddejjin jidħqu, jiddevertu, jaħdmu, jiġru imma fil-qalb tagħhom hemm it-tbatija. F'din ir-realtà ma nistgħux nibqgħu indifferenti. Wieħed filosofu Franċiż, Albert Camus, kiteb hekk. Qal isbuħija ma niflaħiex. Isbuħija twassalna biex niddispraw. Għax għal-minuta toffrilna titwila fuq eternità li nixtiequ nġebdu għal tul ta' żmien. Il-ħassieb jiddispra meta jħares lejn isbuħija. Tgħidli kieku qal li jiddispra u li ma jiflaħx u ma jġerraħx l-inġustizzja nifhimha. Li ma jiflaħx għad-batija nifhimha u għas-sofferenzi, li ma jiflaħx għal-mewt nifhimha. Imma dan qed jgħid isbuħija ma niflaħiex. U dejja wkoll l-esperjenza tagħna xi ftit jew wisq. Għax anke jekk tieħu warda ħamra sabiħa, friska, kemm hija sabiħa, imma kemm iddum sabiħa.
Tiġranet wara tibda titbiel u tinxef u jaqgħu il-petali u aħna narmuha fil-barmil. Is-sbuħija ta' tfajla li tara fl-aħjar tagħha ta' 18-il sena. Sabiħa, m'hemmx tajt hija xi ħaġa li naħseb jiena l-isbaħ kreazzjoni li ħalaqha. Imma mbagħad jgħaddi żmien u dak il-ġilda u dak il-wiċċ sabiħ biżmien irid ukoll jitkemmex u jikrieħ. Trid u ma tridx. Jew is-saħħa ta' żagħżugħ li jaqbes li għandu saħħa jiflaħ jiġri, dak ukoll iż-żmien ħajdajfu, ħajxejħu, ħajqotlu. Jew anke l-isbaħ fost lotjiet Alla lilna ir-relazzjoni tar-raġel mal-mara tiegħu dik li mħabba, jew ir-relazzjoni tal-ġenituri ma' wliedhom. M'hawnx imħabbiet isbaħ minn dawn. U dawn iferħuna u jennuna, ma dawn ukoll għad niġu imċaħda minnhom, uħud minna diġà esperjenzaw l-uġieħ meta kollok tinfired mill-ġenituri tiegħek. Din hija l-ħajja li qegħdin ngħixu. Għalhekk kemm hu jgħid illi jiena ma niflaħiex is-sbuħija. Għax is-sbuħija tnissel fiha dik ix-xewqa għal dak li hu sabiħ, għal dak li hu ħelu, għal dak li hu tajjeb. Jien nixtiequ mhux għal mument, mhux għal ftit minuti, imma nixtiequ tul l-eternità, imma n-nies tad-dinja kull ma jħarsu huwa qabar li jtemm il-ferħ u sbuħija kollha ta' ħajjithom. Dak kull ma jaraw li anke mhux biss li inti tiddispra fl-uġieħ, imma anke fil-ferħ għax taf li l-ferħ li għandek trid bla ma trid jittieħed minn idejk ukoll. Imma dan kollu jinbidel għalina li nemmnu fil-qawmiem bil-mewt ta' Kristu. Għax il-qabor vojt tiegħu inissel tama. Il-laqgħa tagħna ma' Kristu l-xox tagħtina ħajja u perspettiva ġdida fuq il-ħajja. Iva, nifraħ bl-affarijiet sbieħ li jagħtina Alla, għax fihom nara il-ħniena tal-ħallieq tagħna. Naf li huma l-ftit żmien, naf ukoll li hemm it-tbatija, naf li hemm l-uġieħ, naf li hemm is-sofferenzi, naf li wkoll li hemm il-mewt u dik tfakkarni biss illi l-ħolqien tal-lum mhux il-ħolqien oriġinali sabiħ li jagħmel Alla fil-bidu. Daħal xi ħaġa fin-nofs, daħal id-dnub u mad-dnub daħlet is-saħħa u daħal il-mewt. Imma fil-qawmien ta' Kristu nara issa tama ġdida x'Kristu ħa fuq id-dnubiet tad-dinja. Sa marhom mas-salib, rebaħ fuq il-mewt u issa huwa ħaj, allura permezz ta' Kristu jiena nista' inħares lejn il-ħajja, perspettiva ġdida, b'tama ġdida. Le, l-nies ta' barra ma nistgħux noffrulhom dak li l-Iskrittura ma toffrilhomx. Ma nistgħux inweduhom li jekk sibu lil Kristu ħajsibu il-lana u s-saħħa u l-prosperità f'din id-dinja. F'din id-dinja l-insar għandhom sem sħiħ mit-tbatijiet li huma komuni għall-bnedmin kollha. Ma nistgħu noffrulhom xi ħaġa aħjar. Nistgħu noffrulhom li permezz tal-fidi fi Kristu huma wkoll jistgħu jsiru uliet Alla u bħal uliet Alla ikollhom lill-Alla l-missier biex jħossibhom, biex iħarishom, biex iwennishom, biex jagħtihom tama illi wara t-tbatija ta' issa aħna nkunu glorifikati flimkien ma' Ibnu fit-tieni miġja tiegħu. Dan huwa l-messaġġ biħtieq li ma nistgħux inżommuh għalina. Huwa messaġġ ta' tama li d-dinja qed tokrob għalih. Anke jekk forsi mhumiex konxji tal-bżonnijiet tagħhom. Tajli ma n-nies madwari jafu li Ġesu qam mill-mewt. Le, jafu forsi semgħu u jafu l-istorja, imma kemm verament daqu il-qawwa tal-qawmien mill-mewt ta' Kristu. Jeħtieġ jerġgħu jisemgħu mill-ġdid il-ġrajja tal-Evanġelju. Li Kristu miet għal nubietna, li Kristu kien mitfu, li Kristu qam minn bejn l-imwiet rebbieħ fuq id-dnub, fuq il-mewt u fuq ix-xita. Jeħtieġ li jaraw anke fina stess bit-tiegħi. Jeħtieġ jaraw fina lil Kristu irxoxt. Għax jekk ma jisimgħux il-kelma li ngħidulhom ikollhom jammettu
il-qawwa tal-qawmien ta' Kristu meta jaraw lilna nies mibdulin mimlija bl-imħabba ta' Kristu lejn kulħadd. Iva jeħtieġ ukoll li mal-kelma u mal-eżempju li nagħtu ninterċedu għalihom billi jarkubtejna nitolbu lill-Alla l-Missier. Ikollu ħdina minnhom u bħalma qajjem li Kristu minn bejn l-imwiet jisra ġo qalbhom il-kelma tal-verità u jtija l-ħajja. Iva Alla kapaċi jqajjem il-mejtin mill-mewt. L-ewwel li jibda billi jagħti il-qawmien mill-ġdid, il-ħajja eterna fil-qalb ta' dawk li jemmnu. Is-sbuħija tennina u tatina tama għax tofrinna titwila fuq l-eternità sabiħa li bil-grazzja t'Alla u l-qawmien ta' Kristu se ngawdu għaż-żmien li ma jintemx. Lejn itwabbi. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now